In-nies jagħmlu l-arti, ma l-arti hija tan-nies hija din il-mistoqsija li f'din is-sensiela ta' programmi qegħdin nagħmlu dwar temi differenti fil-kuntest tal-Malta Biennale.art, l-ewwel biennale fuq livell nazzjonali li qiegħed isir f'pajjiżna. Qed nesploraw l-arti flimkien magħkom u flimkien mal-mistiedna tagħna qed nesploraw l-arti u r-rwol tagħha fid-diversi joqsma ta' ħajjitna. Fl-episodju tal-lum se nkunu artist li qiegħed jipparteċipa fil-Malta Biennale.art u l-professur Norbert Buġejja, professur fil-letteratura u wkoll poeta. Grazzi ħafna tal-qegħdin hawnhekk. Grazzi. Norbert, xtaq nibda minnek. Issa għandna esperjenza ta' 20 ta' snin il-poplu Malti imexxi lilu nnifsu wara numru ta' snin mhux ħażin, sekli, ta' esperjenza koloniali. Madankollu kull fejn inħarsu anki jekk nagħmlu analiżi tal-kuxjenza tagħna hawn min jgħidlek li daw it-traċċi tal-kolonjaliżmu tal-passat għadna narawhom madwarna, inħossuhom. Taqbel magħha din, taqbel nieħu dan l-istatement x'inhuma daw it-traċċi tal-kolonjaliżmu li għandna naraw? Ara, Marja, l-għonet, il-nazzjon Malti huwa nazzjon relattivament żagħżugħ. Però fl-istess ħin inti għandek ġenerazzjonijiet inklużi tiegħi illi l-esperjenza tal-ħakma kolonjali qatt ma esperjenzajni qatt mexnija direttament. Jiġi pjuttost inħossu l-effetti tagħha mingħajr ma għexnija direttament. Issa iva, l-effetti qegħdin hemm jiġi jekk tħares lejn sistema edukattiva tagħna, ħatara li hemm l-effetti tas-sistema kolonjali, però jekk tħares anke lejn diversi anke lejn simboloġija pubblika fl-ispazju pubbliku ħatara ħafna kiedu tal-moment koloniali, però naħseb li rridu wkoll nagħmlu ftit distinzjoni bejn il-kolonializmu storiku biex ngħidlu hekk. U il-moment dejjem aktar attwali ta' forum ta' kolonizzazzjoni jew modelli, strutturi li jistgħu jissejħu kolonizzanti illi qegħdin ngħixu llum, jiġifieri, kemm fir-reġjun tagħna kif ukoll madwar id-dinja. Jiġifieri jessaċ il-kolonjaliżmu tista' tħares lih bħala perjodu storiku illi wieħed jista' jistudjah. Però tista' tħares lih ukoll bħala mument illi l-effetti tiegħu għadna qed ngħixuhom b'mod b'saħħtu ħafna llum, inkluża l-immigrazzjoni, inklużi s-sitwazzjonijiet politiċi, kulturali, ekonomiċi f'pajjiżi bħall-Afrika pereżempju, illi l-effetti tagħhom huma ġejjin minn dak li ħallew il-kolonjalisti Ewropej primarjament u wkoll mill-effetti ta' dak illi pajjiżi setana bħalissa tal-moment qegħdin iħallu fil-drive tagħhom biex japprofittaw. Toħodni lejn kolonjaliżmu kontemporanju kważi. Allura l-arti kontemporanja qed tindirizza l-kolonjaliżmu, anke dak li qed naraw fil-Malta Biennale, qed tindirizza l-kolonjaliżmu storiku jew il-kolonjaliżmu kontemporanju, jew qed flimkien. Jiena naħseb li tnejn flimkien, jiena naħseb li kif qalet kont qed insegwi intervent tal-artista Brittanika Mwilda Zanzibar Lobejna Hamid illi tkellmet dwar dan l-aspett u qalet illi fil-waqt li l-istorja speċi tatina dawl fuq dak li ġara, l-arti għandha l-qawwa l-poter li tċaqlaq il-futur. Jiġi naħseb li dak huwa sinifikanti fid-dawl ta' kif l-arti qed tirrifletti fuq il-legat koloniali. Però jekk inħarsu lejn il-momenti pereżempju ta' wara l-indipendenza f'pajjiżna, speċjalment is-snin mill-1965 sal-1971, inti kellek esperimentazzjoni, ħan nitkellem fuq il-poeżija pereżempju, kellek esperimentazzjoni minn poeti b'qawwa u b'sena kbira daw kienu qegħdin jirriflettu fuq min aħna bħala nazzjon wara l-indipendenza u min irridu nkunu. U tara pereżempju f'poeti bħal Mario Azzoppardi, Viktor Fenek, diversi oħrajn, Daniel Massa, inti ħatara dak l-isforz biex dawn jappropriaw lura biex ngħidlek dak li hu l-pajsaġġ Malti, dak li hu il-lingwaġġ illi jagħmilna autonomi u li jagħmilna autonomi fil-ħsieb. Ġifieri finalment inti il-kolonjaliżmu jekk tħares lejn dak li qal Jean Paul Sartre fil-1961 pereżempju
huwa attwali ħafna. Jgħid il-kolonializmu huwa sistema ta' kif il-pajjiż ħakkiem jieħu l-iktar valur mill-pajjiż li qed jaħkem mingħajr ma jpoġġi daqshekk valur lura. Naqbad ma' spunt li għamel Norbert Austin. L-arti fiha nnifisha tista' tinża il-legat tal-kolonializmu biex tħares lejn il-futur, biex tipprova taġen il-futur, jew hija prodott għax l-artist l-aħħar mill-aħħar qiegħed f'kuntest, le? Qiegħed fil-kuntest partikolari ta' żmien li qiegħed jgħix, għandu storja warajh tiegħu tan-nies ta' madwaru u qed jesprimi ruħu f'dak il-kuntest. Il-kuntest importanti ħafna. At the end of the day, l-artist kull mu qed jagħmel reazzjoni għal kuntest li qed fih. Reazzjoni l-kelma. Ġeneralment qed jistudja. Imma anka fil-bidunet hija interess li għandek int minn ġewwa. F'dal-kuntest tagħna naħseb importanti li b'xi mod jew ieħor ħanibda premessa żgħira ma jimpurtax Mario. Għax ovvjament jetaw għax fil-Biennale għamilt biċċa xogħol. Jiena bħala persuna, bħala ċittadin, m'iniex avukat tal-cancel culture. Jien nemmen bisħiħ li aħna minn aħna prodott ta' minn konna, tal-passat tagħna. Minn naħa l-oħra mbagħad bħala artist, jien l-obbligu tiegħi bħala artist u lejn ix-xogħol. U fil-fatt jiena meta nagħmel ix-xogħol ma ħares lejn udjenza. Jiena ħares lejn ix-xogħol. Imbagħad ovvjament once li x-xogħol spiċċa fil-pubbliku, ħajja tiegħu. Għamilt referenza inti għalih, le xogħol li għandek fil-Malta Biennale, Siġġu. Nistgħu naraw daqsxejn fil-mati wkoll il-kuntest anke fejn poġġa min irid joħroġ il-messaġġ li jixtieq jieħu minnu wkoll anke l-kuntest tiegħu innifsu fejn qiegħed, però inti stennejt dawn ir-reazzjonijiet għal Siġġu? Kif qedlek, jien nipprova ma ħares lejn l-udjenza. Però mhux f'Siġġu biss, f'kull skultura pubblika. L-iskultura pubblika ma tieħux biss l-ispazju fiżiku. L-iskultura pubblika tieħu wkoll l-immaġinarju kollettiv. U meta inti għandek post sedimentat sit ikoniku bħal manna fil-Pjazza Repubblika. U b'xi mod ieħor daħħal xi ħaġa ġdida, biddilt il-bilanċi kollha. Once li dal-bilanċ inbidel, ovvjament ħajkun hemm reazzjoni. Issa, kieku jiena għamilt ix-xogħol pubbliku tiegħi fisqaq x'imkien fraħal żgħir, ma kienx probabbilment ikollu l-istess reazzjoni li għandu f'post li issa qiegħed sedimentat fil-memorja tagħna bħala pajjiż. X'qantlek biex tagħmel dan ix-xogħol hemmhekk f'dak il-post partikolari? Inti tħalli lin-nies bħala artist jaħsbu huma jew jieħdu l-messaġġ li jridu huma minnu, inti kellek messaġġ moħħok li trid twassal? Messaġġ hija kelma kbira minn naħa tiegħi, jien nixtieq iktar nipoġġi mistoqsijiet, din bħalma hawn Norbert li barra professur u poeta wkoll. Qed insaqsi Norbert, jispjegali kull vers li qed tikteb fil-poeżija tiegħek. Inkun qed noqtollu r-ruħ tal-poeżija stess. Jien għalija ħafna iktar importanti li b'xi mod jew ieħor nitkellem fuq il-memorji u impoġġi l-mistoqsijiet. Issa l-mistoqsijiet mhux neċessarjament ikunu tiegħi lanqas. Għax inti once tipoġġejt kif qedlek ix-xogħol fil-pubbliku, tal-anqas l-ambizzjoni tiegħi hu li x-xogħol stess joħloq mistoqsija. Mhux li poġġi l-mistoqsija jien u kulħadd qed jaqra dik il-mistoqsija partikolari. Norbert, b'Siġġu b'dan ix-xogħol ta' Austin, tħoss li ħafna nies pereżempju forsi anke mingħajr ma riedu jew mingħajr ma kienu jafu żvugaw opinjonijiet li sal-lum kienu qegħdin iżommu ġo fihom, forsi kienu repressi? Iva, għaliex is-Siġġu naħseb li qiegħed jagħmlilna żewġ stediniet primarjament li huma marbutin ħafna ma' xulxin ma tistax tifridhom minn xulxin. Stedina politika u stedina li tiftaħ aktar fil-kultural, fil-immaġinarju, fil-memorja. Però ħajkun hemm diversi perspettivi bil-fors għaliex is-Siġġu qiegħed l-ewwel fi dialogu mal-monument tar-Reġina Vittorja.
U naħseb li dak id-dialogu huwa importanti. Jiena personalment ma nemminx li hija kwistjoni ta' li ma simboloġija ħanqaċtu jew li ma simboloġija ħanħallu. Jien naħseb illi bħal passaġġ emottiv li jgħaddi minnu l-bniedem, aħna l-bniedem ikollu dialogu ma dak li kien il-bieraħ biex jara min irid ikun għada. Jiġifieri naħseb il-fatt li qegħdin jitpoġġew dawn iż-żewġ dan il-monument u l-installazzjoni ta' Austin in konverzazzjoni ma' xulxin naħseb moment importanti ħafna. Millat biex ngħidlek politiku, wieħed irid jirrifletti fuq l-istedina qed jagħmel is-siġġu u qed jagħtina għodda viżwali biex nagħmlu għar-riflessjoni minn aħna min irridu nkunu, però li ma' diskors irridu npoġġu fuq dak is-siġġu. Il-fatt li aħna wkoll poplu ta' migranti meta aħna konna tinfittxu spazju fuq is-siġġu ta' ħaddieħor kif stennejna li nkunu mill-qwajn. Sewa għandna nsiru kolonizzaturi f'pajjiżna stess, sewa kif qed nitrattaw nies li qed ifittxu għażil forom aħjar ta' għejxin f'pajjiżna. Naħseb illi s-siġġu billi jagħtina dak il-vojt u jistidinna npoġġu diskors fuq, u naħseb illi qiegħed imexxina f'daw id-direzzjonijiet. L-ekoloġija, jiġifieri il-kuxjenza ambjentali li bdew jitkellmu fuqha fil-poeżija tagħhom il-poeti tas-sittinijiet li għadha twal illum. Imma wkoll il-kuxjenza umana, l-mod kif aħna nittrattaw ma' xulxin fil-medja soċjali, pereżempju, iż-żewġ naħat ta' munita waħda, pereżempju, huwa diskors li għandna npoġġuh fuq dak is-siġġu. Austin, għamillek analiżi tax-xogħol tiegħek u ta' xi jistenna li jara kważi fuq dak is-siġġu. Tilqaħħa din l-analiżi? Le, jien nilqa' kull analiżi fil-verità. Jien mhix qed hemmhekk biex niċċensura ir-reazzjonijiet ta' ħaddieħor jew l-analiżijiet ta' ħaddieħor, anzi. Naħseb semmejni anke f'xi diskorsi qabel f'postijiet oħrajn. Huwa isbaħ meta xogħol, kwalunkwe xogħol, jitkellem b'modi differenti mill-mod univoku. U fil-verità qed jitkellem dan mod ukoll għax kull qed iħares lejh qed ipoġġi l-bagalja tiegħu fuq dak is-siġġu. Mill-esperjenza tiegħu personali. Qed jieħu minnu qed japplika l-esperjenza tiegħu għalih biex imbagħad ikun jista' jadatta għalih. Eżatt. U jagħmel f'das sens ukoll jagħmel reazzjoni għalih. Bħala artist inti dejjem tixtieq li x-xogħol tiegħek jitkellem. Jien nixtieq li jitkellem b'modi mhux immedjati biss, imma li b'xi mod jew ieħor jibqa' jitkellem tul iż-żmien. Għax forsi faċli li b'xi mod anke b'mod sensazzjonalista jitkellem mal-ewwel u mbagħad jibda jmut. Jien ma nixtieqx li x-xogħol tiegħi jagħmel hekk, nixtieq li b'xi mod jew ieħor jibqa' dej. U permetti da xogħol qed jitkellem fuq il-memorja fil-verità. L-ewwel semmejt li għaliex kien hemm din ir-reazzjoni. Kif għedlek, mhux biss minħabba fejn sid biss, imma ħafna mix-xogħol tiegħi huwa fiżiku ħafna. Taraħ b'mod qisu permanenti, qisu qiegħed hemmhekk għal dejjem. Imma jien qed nitkellem ukoll fuq it-temporalità. U dak ukoll jibdel ftit bilanċi. Rridu niftakru li din l-installazzjoni qiegħda hemmhekk qed tkun bda diskors daż-żewġ memorji tar-reġina li qiegħda hemmhekk u tiegħu qiegħed hemmhekk għal ċertu żmien biss. Fl-aħħar ta' Mejju jispiċċa bħalma tispiċċa l-Bijennali. Ġifieri u hemmhekk nitkellmu wkoll fuq il-memorja tiegħu il-qudiem meta ma jibqax hemm. Norbert, huwa importanti li jkollna dawn il-konverzazzjonijiet, imma għandna spazji biżżejjed fejn isiru konverzazzjonijiet bħal dawn dwar il-memorja storika tagħna, dwar il-memorja tagħna, dwar fejn qegħdin bħalissa u fejn nistgħu mmorru? Naħseb illi dejjem ħajkun hemm ħtieġa għal aktar spazji u aktar fora fejn wieħed jiddiskuti hemm dal-affarijiet, però fora hemm fis-sens. Jiena ħansemmi l-istudenti tiegħi l-università, pereżempju huwa diskors illi jkolli regolarment magħhom l-ispazji pubbliċi, jiġifieri Austin u di brabta wkoll mas-siġġu. Austin għandu diversi xogħlijiet, pereżempju fejn jaqbad il-poeżija u jonqoxha jien aktar ngħid joħroġha mill-ġebla Maltija f'diversi siti madwar il-pajjiż. U ħanerġa' lura għal ktieb li kien ippubblika il-ħassieb u kittib Kenyan Ngugi jidhirli fl-1986. Decolonizing the Mind. Kif niddekolonizzaw il-moħħ, ċoħe kif nagħtu ċans lil nfusna illi nimmaġinaw ruħna b'mod illi l-ħakma kolonjali ma ħallitniex. U Ngugi jitkellem fuq il-vernakolar, speċu jitkellem fuq il-lingwa nattiva u fuq kif din il-lingwa dil-diskors, dil-parti tad-diskors tiegħu għadha twali ħafna, ma naqbilx kollox mal-qal, imma u jgħid isma' il-lingwa
il-lingwaġġ vernakolari għandu l-kapaċità li jġor fih l-immaġinarju tagħna, il-memorja tagħna, il-baggage kulturali tagħna. U naħseb illi mod kif aħna nirriappropjaw il-pajsaġġ fiżiku ma iktar u iktar il-pajsaġġ immaġinattiv ta' dak li rridu nkunu. Naħseb illi x-xogħol ta' Austin qiegħed jagħmel propju wkoll din il-funzjoni. Kellimni ftit dwar ix-xogħol tiegħek, inti poeta, inti tħaddem il-kelma, inti fil-ġabra ta' poeżiji tiegħek bliet il-qarrej fiha jħoss jew hemm qarrejja illi jħossu sens ta' tfittxija għall-eruq tagħhom pereżempju, u għandna dan id-dualiżmu, tfittxija ta' identità, migrazzjoni, il-legat tal-kolonjaliżmu. Kif tinkwadra kollox flimkienek f'dan il-legat kolonjali fil-kuntest li qed nitkellmu dwaru? Jien naħseb illi il-Mediterran jagħtina opportunità. L-ewwel nett illi nkunu viġilanti għall-affarijiet illi qegħdin huwa reġjun illi fih jiġru affarijiet illi ma nistgħux ma nkunux attenti għalihom. Kemm il-migrazzjoni, kemm dak li għaddej bħalissa fil-Palestina, kemm dak li għaddej fl-Afrika ta' fuq, mhux reġjun sfortunatament ngħid nieqes mid-diffikultajiet illi jaffaċċjaw komunitajiet differenti. Jiġifieri jien naħseb illi l-identità reġjonali fil-pożija tiegħi naħseb li tinħass ħafna. U again, ma rridx noqgħod nagħmel analiżi tal-pożija, però naħseb illi fl-aħħar snin esperimentajt b'lingwaġġ illi huwa l-lingwaġġ biex ngħidlek is-sillabi bażiċi ta' dak illi nara madwari, naf il-blat, il-baħar, ir-ramel, il-kosta, il-bliet differenti ta' madwar ir-reġjun Mediterranju, jitraduċu rwieħhom f'lingwaġġ poetiku biex ngħidlek. Allura qed nagħti esperjenza li hija ħafna minna vera estetika wkoll imma illi taħta f'diversi saffi, f'diversi livelli qed tmiss ukoll uħud mill-attwalitajiet illi ngħixu bihom u ngħixu magħhom fir-reġjun. Austin iddisinja l-konċett viżiv tal-aħħar ktieb tiegħi Insa li mhijiex hawn, li huwa ktieb li jitratta dwar l-assenza, nuqqas ta' persuna partikolari, però huwa wkoll bħal l-ispazju vojt li qed iħallilna s-siġġu, dik l-assenza hija wkoll nuqqas kreattiv illi aħna qed nofri spazju pjuttost miftuħ biex inħalli mbagħad lil qarrejja ipoġġu jartikolaw l-emozzjonijiet tagħhom, jartikolaw il-perspettivi tagħhom fuq l-ispazji, fuq ir-reġjun li ngħixu fih. Naħseb illi dan huwa eżerċizzju illi beda wara l-indipendenza u hemm diversi kittieba, jiġifieri llum il-ġurnata il-kittieba Maltin ma jirrestrinġux ruhom għal spazji lokali biss, bħal l-arti Austin stess hija finalment arti internazzjonali ħafna. U aħna bħala kittieba qegħdin nippruvaw ukoll nibnu din ix-xibka ta' spazji li nitkellmu minnhom li mhux neċessarjament huma Malta, imma li nitkellmu minn ġo fihom lejn Malta u lejn spazji diversi oħra. Biex nikkonkludu, fl-opinjoni tagħkom x'għandna nieħdu bħala poplu il-Malta Biennale? Austin. Il-Biennale hemm ħafna artisti minn pajjiżi totalment differenti. U naħseb jekk inħarsu sew, mhux inħarsu biss, naraw, nixtarru sew, nieħdu ħafna affarijiet li b'xi mod jitkellmu fuqna wkoll, għal hum ġejjin minn pajjiżi totalment differenti minnha. Id-differenza bejn ix-xogħol pubbliku bħal huwa siġu hemm xogħlijiet oħrajn, hawnhekk qed jgħidu l-arti tan-nies, li xogħol pubbliku ovvjament imur għand in-nies. Ħafna drabi mhux dejjem hekk jiġri fl-arti, l-arti f'mużewijiet, f'esibizzjonijiet differenti, allura jrid tkun hemm xi tip ta' sforz żgħir, tip ta' inċentiv żgħir biex in-nies personali jiġifieri, biex in-nies imorru lejn l-arti. Però importanti ħafna li kull min imur, mhux biennal biss, kull forum ta' arti, ikollu għajnejh miftuħin mingħajr preġudizzju. Norbert. Jien naħseb li l-fatt il-Biennale qed isir lokalment f'Malta, naħseb li għandu jintuża bħala okkażjoni biex nikkultivaw iktar ħsieb assoċjattiv ngħidlu jien, jiġifieri l-ispazji tagħna lilna nfusna ma liema forom kreattivi
irridu nassoċjawhom ta' kif irridu tkun is-soċjetà tagħna, in-nazzjon tagħna aħna bħala poplu. Nistgħu insiru pereżempju poplu ftit iktar ospitabbli, nistgħu aħna lil Malta nqisuha bħala spazju iktar miftuħ għall-influssi mir-reġjun tagħna u mid-dinja, kif irridu nimmaġinaw lil nfusna għada finalment. Naħseb illi dawn ma kollha riflessjonijiet importanti, però wkoll kif nirrelataw ma' xulxin, kif nirrelataw ma' dak li nqisuh barrani fostna u kif nużaw teknoloġiji ġodda. Naħseb huma kollha naħat tal-istess munita jiena u naħseb li l-arti tiftilna dal-ispazju kif qed jiftaħ is-siġġu biex ikollna okkażjoni nirriflettu fuq dawn l-affarijiet. Norbert Buġejja, Austin Camilleri, grazzi ħafna tal-li kontu miegħi għal dan il-programm li fih xtarrejna ftit it-temi tal-migrazzjoni u l-kolonjaliżmu kif qegħdin narawhom ukoll fil-Malta Biennale Dotart. Nħeġġukom iżżuru diversi siti li għandna madwar il-Gżejjer Maltin kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex biex intom ukoll tieħdu din l-esperjenza tal-arti kontemporanja kif qed tiġi ppreżentata wkoll f'siti storiċi. Il-biljetti jinsabu għal-bejħ minn fuq Malta Biennale Dotart u hemmhekk tistgħu issibu wkoll informazzjoni fuq kull sit kif ukoll l-attivitajiet illi qegħdin isiru u li huma miftuħa għan-nies. L-arti tan-nies. Grazzi li segwejtuna.